nilkom u nilqawkom għal programm ieħor Propjeta minn wara l-kwinti. Dawn huma programmi li jaslukom ġewwa djarkom kuljum, sabatin fil-ġimgħa, anke fuq il-mezzi soċjali, grazzi dejjem għal Homeowners Association li twaqfet xi ftit tal-żmien ilu. Pratikament issa naħseb tħaltu fi tliet snin, hux hekk? Tliet sena li qegħdin nopperaw. Homeowners. Rajt b'mod organizzat għax dejjem konna nagħtu l-Federation of Estate Agents dejjem kien qed tagħti assistenza lill-klijenti tiegħu, imma mbagħad tant kibru l-problemi b'mod spettakolari li ma bdewx isibu sosten la mill-periti, la mill-avukati. Titru ħafna flus u l-aħna kena l-expertise, aħna bdejna nejnu klienti. Mbagħad konna formajna l-Homeowners Association, issa għandna ktar 11,000 membru, dejjem jitlu sabiħ 15 membri kuljum, kuljum. U qegħdin nagħmlu ħafna xogħol ta' ġid. Issa fit-tieni parti ta' programm ħa naraw x'inhu l-effett ta' wieħed mill-campaigns li qegħdin nagħmlu aħna. Simon debu onon mistiden li konna f'kull program Propjeta minn wara kwinti. Tinsewx dawn il-programmi tkun tistgħu segwhom kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa fis-seba' u nofs ta' filgħodu u fit-tminja u nofs ta' filgħaxija u mbagħad fit-tmiem il-ġimgħa fid-disa' u nofs ta' filgħodu u fis-sitta ta' filgħaxija. Programmi li tistgħu segwhom anke fuq Facebook, Simon jippostja dawna il-programmi u ċertament tkun tistgħu tisimgħuhom ukoll. Ix-xhur u anke nistgħu ngħidu aktar minn sena Simon f'dan il-programm iħambaq dwar l-użu tal-musmar il-ħsara li qed jagħmel u dak li forsi anke ikkawża l-istejjer li smajna fil-xhur illi għaddew. Kampanja li Simon għadu għaddej biha l-Homeowners Association għadha għaddejha biha, imma naħseb li qed ħalli xi ftit tal-effett Simon. Għandna eżempji. Biex wieħed jifhem aħna kif aħna hemm gruppi pereżempju għal graffiti għoddu modu jagħmlu l-protesti. Aħna differenti, aħna ngħodu nispjegaw u nagħlmu n-nies biex fl-aħħar jasu x'qegħdin taraw hemmhekk. Dik hija gerriema bis-slicer enormi li tqatta l-blatt. Dak huwa s-sajt tal-Smart Supermarket qegħdin jagħmlu żvilupp hemm ħdejh u tista' taraw li mhux qed jużaw musmar. Da, memx vibration ma' nis, tista' taraw dak it-trak qudiemu. U dak it-trak qudiemu għandu ċilindru abjad. Dak qed jispreja bil-fen ilma spray biex it-trap jaqbdu, jitqal it-trap bl-ilma u jaqa fl-arz. Sfortunatament il-kuntratur m'għandunax li l-magna għandha n-naħa tal-lemin u n-naħa ta' xelluk. Jekk inti ħajkollok blower bl-ilma, tittamel wieħed fuq l-lemin u għat jaxru, kimma insomma, wasalna 99%, ma l-għanna magna li għat għatta kwantita enormi tablat minn arman ġennu kull mem, għax di kull mi hija gerrima u slicer. Alright? Għanna il-blower li għat jitfall il-ma fuq it-trap biex it-trap jaqa, ma joħroċi għati fastidju, mela la għandek vibration, la għandek storbju u la għas għandek trap. U n-nies qegħdin jirezzaw hawnhekk nagħtu ħajr li ċaqnu li kien ġaba xtra dik il-magna, il-Polidano Group, nagħtu ħajr li d-diretturi tal-Smart Supermarket li kienu responsabbli biżejjed li qalu smaħna m'hemm bżonn inġennu l-kulħadd u nagħmlu ħsara u nagħmlu vibration waqgħu djar u noqtlu n-nies u niġġeneraw trap. Hemm metodu ieħor u qegħdin taraw bajnejkom fejn hu diġà rajna l-gerriemi tal-xkubet li ntużaw ġol-żejtun u meta wieħed jaħdimhom iktar ma jkun hawn minn dal-magri
iktar jon os il-flus. U ngħidu għax għal oħra, l-intibat ikollok by product. Dawk il-magni qed jipproduċu t-torba. Inti għandek bżonn il-torba għal taħt il-madum. Mela minn flok daw toqgħod mur tixtri t-torba, qed tiġġenera t-torba tiegħek stess. U għandu bżonn il-gvern jikkommetti ruħu li daw in-nies li jużaw il-gerrimi u l-slicers jixtri it-torba minn għandhom il-bżonnijiet. U minn dak li ma ċixtri jiġu jħodulhom b'xejn. U meta daw l-istess nies għandhom bżonn it-torba, itjuhom b'xejn. U b'dak il-mod jitbaxxew il-prezzijiet. Waħda mill-ikbar suċċessi li għad kellna kienu rrifjutawna aħna mill-gvern ma rridux ikunu jafu, right? Fir-rapport ta' Quintano qalu li dik tal-musmar hemm bżonn li tieqaf. Allura x'qed din nagħmlu qed nadukaw in-nies, in-nies qegħdin jifhmu u anke s-sidin stess qegħdin jgħidu le. Minix ħan nżam musmar, ħambor inġib slicer, ħambor inġib gerim. U proset li n-nies li qed ikunu daqshekk responsabbli li qed jiddeċidaw jagħmlu skavar mingħajr ma jagħtu fastidju u mingħajr ma jġennu l-ġar. Dak huwa kif topra l-Homeowners Association bil-kelma tajba b'mod persistenzi. B'umilta u persistenza. Għaliex, xwara kollha ħana state agents. U l-unika żewġ kwalitajiet li għandu bżonn state agents bikunu successful u li jkun umli u li jkun persistenti. U m'għandek bżonn xejn iktar. Nagħdu issa għal dak li kiteb ġurnalista barrani dwar pajjiżna u anke l-informazzjoni skontu ħażina dwar l-istatistiċi f'pajjiżna. Ravel Barker, x'qal eżattament? Minu da wara kollu? Mela, dan huwa ġurnalist Ingliż li ġi jgħix Malta. U ħanna nagħmlu ċara distrett elettorali li jikkomprendi s-soltu 4-5 irħula. Ikollu 17,000 votant fih. Right? U l-votanti huma n-nies minn 16 sena il-fuq. Right? Mela aħna nistgħu ngħidu żid aħna mhom 20 ħaġa wara aħħar. Right? 20,000 bniedem jiġu issu 4 irħula. Ħamsa. Distrett tarhom id-distrett, aħna għandna 13-il distrett elettorali. Right? Issa, jiġifieri suppost jekk għawde xuwa distrett elettorali, hemm 17,000 bniedem. Imma l-istatistiċi qegħdin ngħiduna li hemm 34,000 bniedem id-doppju. U għaw xaċa li ma tagħmel sens. U aħna nafuha li l-Maltin li għandhom appartament għawdex jqalbu l-ID card fuq għawdex. Biex it-traġitt jiġi nofs prezz jew ma nafx jiġi u jkollok ħafna benefiċċji ta' dawk il-kondizzjoni speċjali li nagħtu l-awċin. Hemm ukoll daw il-barranin li jiġu għal żmien temporanju qed noddhom bħala residenti għax forsi l-ID card tagħhom jgħajat hemmhekk. Imma hija importanti li statistika tkun tajba. Qegħdin nagħmlu referenza l-istatistika li qed statistika li qed jippubblikaw il-Malta Developers Association fuq il-konveni li qegħdin jiġu firmati. Dik tista' tiġi biss minn Monte di Pietà l-Land Revenue ta' Merchant Street għax hemmhekk inżammu il-konveni. Dik il-gvern hemm bżonn joħroġha għax il-poplu Maltu għandu dritt ikun jaf. Il-banek għandhom dritt ikun jaf, is-Central Bank għandu dritt ikun jaf il-Ministru tal-Finanzi, għandu dritt il-Ministru tal-Ekonomija, il-Ministru tas-Social Service, daw koll għandhom dritt ikun jafu statistika importanti bħal di. Mhux xi ħadd li għandu interess joħroġha. Rajt għax aħna qegħdin nieħdu deċiżjoni, speċjalment issa bil-grade listing ħajkun hemm xi ebda deċiżjoni diffiċli ħafna. U jekk ma jkollokx l-informazzjoni korretta, jista' jkun li tieħu deċiżjoni ħażina, jew deċiżjoni aġġilija, jew deċiżjoni ritardjata. Iddum biex toħodha d-deċiżjoni. Allura l-importanza tal-istatistika hija importanti. In-nies li jgħixu għawdex, da b'ċensimentu ilu ħafna żmien, 2011 sar ċensiment 2010. Right? Wasal ħafna żmien li jridu nagħmlu ċensiment biex nirrealizzaw il-fatti vera kif huma. U f'Malta u anke f'ħafna pajjiżi fl-Ewropa biex ngħidu hekk il-persuni li m'għandhomx saqaf fuq rashom qegħdin jitilgħu. Hemm xi rapport dwar il-persuni fl-Ewropa li m'għandhomx dar? Iva, di trend miex Malta biss, di trend hija mal-Ewropa kollha. Bħalissa hemm 700,000 bniedem li kuljum jorqod barra fl-Ewropa.
All right? Issa din figura hija 70% iktar minn 10 snin ilu. Iġi l-pajjiżi saru iktar sinjuri. Imma n-numru ta' foqra desperat li jgħixu barra fitri. Żdiet 70%, kważi r-doppja. Okay? Issa, kontrarjament għal dak li ġe barra, aħna Malta din aħbuha. Hija dak li ngħidu l-lum Ingliż an inconvenient fact. Ma jridux jammettu li dal ħafna laqwas minnu xarna palissa li hemm ħafna jiset jaw fil-faqar. Aħna konna l-ewwel nies li tkellimna sentejn tliet snilu fejn isma' qed inżommu tali mill-li qed jirreportawna l-pubbliku u jirreportawna l-membri tagħna l-estate agents ta' kull garax fejn tibqgħu tellaq biżna l-2000 qed tisma' da' kriżi u rrapportajnija. Konna pikjajna 2009 gidbuna, żebilħuna, għallu naħna mġinni, nifintaw, mbadġi il-National Audit Office, il-konferma, National Statistic Office, il-konferma, il-Caritas, il-konferma, da kolla konferma, u dak li konna għara kemmu effettiv, aħna sentejn għabbdaw jitkellu, bina konna wissajnijom, u xini il-problema? Li meta għanna naħbuwa, mbadġi nireġi xo mod ħazin. Jina kon prezenti rajt bajnija, fat, għarajt, fejda jiġi rapportat lem garaxet jiexu t-min zazax, ġo fieħ, Alright? Ġew il-MEPA b'Rapid Intervention Unit, zgumbrawhom minn hemmhekk mingħajr ma segwu il-proċeduri tal-MOPA. Għax meta inti MEPA ikollok xi infraction, jiġi enforcement officer, ikellmek jgħidlek x'qed tagħmel ħażin biex tilħaq tirranġa. Jekk ma tirranġax joħodlok enforcement notice, għandek 16-il ġurnata biex tirrispondiha, u mbagħad iddumu ma' nafx sena sentejn 30, 40, 10 snin, 20 sena, 50 sena. Biex jagħmlu enforcement, għax hemm min ħarġ lu enforcement notice li għadhom sellhom il-ġurnata ma ħadux direct action fuqu. Allura mal-homeless li qed jgħixu garax jarmuhom barra fi triq bħal żibel, rajta jien bajnejja u kellna diversi rapporti. U mbagħad ikun hemm domanda parlamentari fejn saqsu l-Ministru sar minnhom għal ma nafx jien. 60 żgumbrament kien hemm dak iż-żmien għandna l-video konna ġibniha hawnhekk. Wanka persuni fl-studio ġibt inti li kienu zgumbrati? Mela, mela. Jizgumbrawhom u l-gvern ma jafx sar minnhom. Għaliex din hija missjoni li hemm problema żina, aħna m'aħniex hawn to score political points. Aħna m'aħniex partit politiku, aħna ngħidu hemm problema. Nista' nsolvuha? U sempliċi. U nista' ngħidilkom minn hawn x'inhi s-soluzzjoni. Mhux ħajagħmlu inċineratur fil-post ħażin, ħajamlu fil-matab biex jiġi d-duħħan fuq Malta kollu, daħdej il-power station tikun. Għax l-inċinatur jiġġenna ħafna sħana. U l-power station u turbini hemm hekk qegħdin dejjem il-power station. U l-pożizzjoni ta' Marsa Xlokk hemm ħaġa oħra. Li rrieħ jiġi mill-majistral, jiġi jekk xi darba mhux ħajfunzjona tajjeb dan l-inċinatur u jagħmlu d-duħħan imur barra l-baħar. 90% tar-riħ ta' Malta u għall-majistral. Grazzi ħafna Simon nagħlqu din il-parti tal-programm tagħna waqfa ta' reklami. L-ura hawnhekk dal-waqt. Tagħna parti li nibdewa bil-kampanja wara kollox li f'dan il-programm inna nagħmlu grazzi għal Abortion Malta Not in My Name u Simon l-insistenza tiegħu wkoll f'din il-kampanja. Simon, għandna reazzjoni biex ngħidu hekk ta' żewġ membri parlamentari fl-Ewropa dwar l-abort. X'sa naraw? Kien hemm rapport imtella mill-extreme left wingers fl-Ewropa fej kienet miktub minn wieħed jismu Matic u fej da suppost kien for sexual health and reproduction użel u l-abort ġo fiha. Ġida għamlu affarijiet li 99% tan-nies jablu li hemm bżonn ikun hemm
kontraċettivi li kien hemm ġlied kontra is-sess trasmiss li n-nisa joħlu da, u żelqu l-abort li hija xi ħaġa ħażina għax l-Ewropea m'għandix kompetenza fuq-l-abort fil-pajjiżi membri tagħha. Alright, imma daw hekk jaħdmu, iġibu xi ħaġa tajba u jżelqu xi ħaġa ħażina ġo fiha. U dak kien hemm votu, Malta għandha sitt membri parlamentari, Kaza Metzola, Dr. Alfred Sant, ex-Prim Ministru ta' Malta, Kutajjar, Alexa Jus Saliba u Cyrus Enger. Sant u Kutajjar astjenow. U nirringrazzjahom tal-istinu għax nafu li ġili anki ifwotaw diversament. Metzola, Saliba, Aġus Saliba u David Kaza votaw kontra, imma Cyrus Enger ivota favur. Issa, da m'għandux mandat elettorali, meta kien ħareġ għall-kampanja għall-membri ta' parlament, ma' għax li jien favur l-abort, għax l-abort Malta huwa legali. U inti ma tistax tkun favur xi ħaġa li hija legali u tmur tirrepreżenta l-poplu Malti jekk inti ma tagħmilx di bħala parti mill-kampanja elettorali. Imma strange li enough, jien niddejja naqbad bejn Nazzisti u Laburisti. Issa daw m'hemm żewġ partiti, dan partit wieħed. Alex Aġu Saliba tkellem u bat messaġġ u tajjeb li ħna nisimgħu l-messaġġ li bat. Però fejn jidħol l-abort jiena ma nistax immur lura minn dak li fl-aħħar mill-aħħar tkellem dwaru kemm jiena u kif ukoll il-Partit Laburista matul il-kampanja l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Jiena meta ġejt mistoqsi minn diversi assoċjazzjonijiet, diversi persuni f'intervisti li kellna, ma' intervisti li għadhom pubbliċi sal-lum il-ġurnata, jiena dejjem tkellimt illi m'għandix il-mandat u ma nħossniex personalment illi nista' nitkellem f'dan iż-żmien favur jew naġixxi favur bil-vot tiegħi favur l-abort. U dan huwa xi ħaġa li wett lejliet l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u din hija xi ħaġa li b'mod kostanti għamilt f'kull vot, f'kull emenda, f'kull rapport li kena nivvutaw fejn jidħol l-abort. U dan huwa dak li ħankompli nagħmel illum ukoll fuq dan ir-rapport, għalkemm huwa rapport li ġie ppreżentat minn Ewroparlamentari Soċjalista, għalkemm dan is-suġġett huwa tista' tgħid priorità għall-grupp tas-soċjalisti, għalkemm naf illi hija tiżolat fil-grupp tas-soċjalisti probabbilment inkunu biss ftit Ewroparlamentari, jekk ma nkunx waħdi, illi todna fuq it-waħda li ser jivvutaw kontra dan ir-rapport, però inħoss illi dak illi wett illi l-pożizzjoni iva tal-maġġoranza taċ-ċittadini Maltin u Għawċin illi f'dan l-istadju m'għadix u ma tirriflettix dik il-pożizzjoni li tmur favur l-impożizzjoni tal-abort mill-Unjoni Ewropea fuq pajjiżna, jiena lek ma nħossniex komdu illi nivvota favur dan ir-rapport. U għalhekk se nkun qed nivvota kontra ir-rapport Matic dan ir-rapport illi fl-aħħar mill-aħħar hija tgħid illi d-dritt tal-abort għandu jkun ikkunsidrat dritt fundamentali f'kull stat membru għalhekk impost ukoll f'pajjiżna. Din hija xi ħaġa kif tiġa għedt illi hemm bżonn illi d-diskussjoni tkompli fuq għajna meta nwaqqaf l-ebda diskussjoni, però fl-istess ħin ma nħoss illi għandu mmur lura mill-kelma li tajt l-elettorat qabel l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u ma nħoss saqqas illi għandu mmur kontra id-deroga li firma l-Partit Laburista l-manifest elettorali tal-PES nejliet l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew illi il-parti tal-manifest elettorali tas-soċjalisti li kienet titkellem fuq l-abort aħna firmajna wkoll klawzola li din deroga li din ma tkunx applikabbli għal dawk l-Ewroparlamentari li ser jiġu eletti f'isem il-Partit Laburista fil-Parlament Ewropew. Għalhekk jiena konxju li din id-deċiżjoni mhux ser tkun qiegħda toġob il kulħadd ħajkun hemm min ma jaqbilx miegħi, imma aħna fil-politika mhux qegħdin hawnhekk sabiex fl-aħħar mill-aħħar noqogħdu nilagħbu għall-gallerija, xogħolna huwa dak illi niddeċiedu u nerfgħu responsabilità tad-deċiżjonijiet illi ħankunu qegħdin nieħdu. Għalhekk jiena b'konvinzjoni mhux ħanoqgħod indur mal-lewża ser inkun qiegħed nivvota kontra ir-rapport Matic għal dawn ir-raġunijiet li dan ir-rapport irid jimponi id-dritt fundamentali tal-abort li jiġi implementat f'kull stat membru. Dik tmur kontra il-pożizzjoni ta' pajjiżna, tmur kontra il-prinċipji li bħala gvern anke bħala partit fil-passat konna jiena nitkellmu dwarhom. Għalhekk se nkun qiegħed nieħu din
il-pożizzjoni kontra ir-rapport Matic. Inselmilkom. Ekku, pożizzjoni ċara. Inċab-ċablu, all right, għandek diskors ċar ta' bniedem li jaf x'inhuma l-obbligi u d-drittijiet tiegħu. Fil-fatt ma kienx waħdu, votaw kontra 255 membru tal-Parlament u estjenew 32. Il-bniedem li vota favur ma kellu ebda mandat elettorali ma kienet jirrepreżenta lil-ħadd mar kontra l-protokolli l-agreement sul konkordati kollha li għandha Malta mal-Unjoni Ewropea u mar ukoll kontra l-agreement, il-konkordat li għandu il-partit tiegħu stess mal-Partit Ewropej tas-Soċjalisti. Alright? U għawek id ngħidu min qiegħed jirrepreżenta lil dan il-bniedem. However, dik hija d-demokrazija da xi darba jew oħra ħejġiġ elezzjoni u mbagħad il-poplu jkollu ċans biex jesprimi l-opinjoni tiegħu. Imma ħadna pjaċir li nismgħu diskors daqshekk skiet, daqshekk ċar, id-dritt fundamenti tal-bniedem hija li jgħix u li ma joqtluħx. Mhux dritt fundamentali li toqtol xi ħadd innoċenti mingħajr ma kollu trajl, mingħajr ma jmur il-qorti, mingħajr ma jara x-xhieda kontrih, mingħajr ma jiġi akkużat. Dawn huma drittijiet fundamentali. U Malta għandha agreement mal-Unjoni Ewropea u l-Unjoni Ewropea aċċettata mal-pajjiżi kollha membri tagħha li ma tistax tindaħal fl-abort tal-membri tagħha l-introduzzjoni o meno tagħha. Tajb ferm u ngħaddu issa għall-sitwazzjoni tal-bini f'pajjiżna. Għandna lill-Mark Anthony Samut li kiteb dak huwa titlu daqsxejn ibes Simon. Ma veru? Għax l-isfreġi li qed isir qed jaħdem il-Planning Authority. Mela, il-Planning Authority qed tippjanhom dawn l-affarijiet. U neġa' ngħidu dam ħafna pajjiżi fid-dinja. Id-99% da. Ikollok il-parti sabiħa ta' żewġ solari, tliet solari ta' raħal. Issa meta jsibu żvilupp, jsibu plottart barra mir-raħal. U jgħidu mur ibni, mur għamel skyscrapers tiegħek hemmhekk. Mhux imma ġol partijiet fejn jaffettwaw il-vista ta' raħal. Iġi da qed naraw. Qed naraw ħafna blokok fejn ma tistax tara aktar il-Knisja. Ġiet motija kemm Malta u kemm Għawdex. F'dal każ partikolari li mrieħel xi ħadd iddeċidek b'stroke of the pen mingħajr ma kien hemm konsultazzjoni li jista' jollu kemm daw issa jista' jollu kemm iridu neħħawlhom il-height limitation. Mhix iktar pereżempju 10 solar, 12 solar u da. U issa aħna qegħdin nikrew il-problemi tagħna stess ma għandna problemi tal-manevallu tal-FATF u tal-graylisting. Issa qed inkomplu nagħmlu dak biex inkerħu jiena ħana mela ċara ta' jiġifieri jekk jiena ikun hemm ir-raħal. Mbagħad x'imkien ikun hemm skos skyscrapers bħal m'hemm New York hemm Manhattan. Bħal m'hemm Vienna taqsam l-ixmara u tara hemm dawk il-blokk. Dik isu jgħaddi bħal m'hemm Londra. Ta' Londra sabiħa dawk il-bini kollu antiku l-katedrali u l-palazzi. Mbagħad hemm dak il-biċċa fejn hemm ix-xard u hemm dawk il-binijiet kollha modernistiċi, ġifieri ma anki l-bini l-ġdid li bnu huwa bħal Dubai kollu sabiħ, mhux tibni l-imbarazz li qegħdin nibnu aħna. U qed ikerraħ il-Malta hux. Qed ikerraħ meta anki awtoritajiet bħal National Audit Office jitlu ġo ċertu żviluppi, ġo dettalji ċertet żviluppi, wieħed rjelizza li l-konċessjoni d-dil fejn għaddulhom l-art kien effizzjat. Tidħol il-qorti, jiftħulhom kawża kif ħareġ il-permess. Kien iddikjarat illegali. U għalla jbirek isu xejn mhux xejn. U da dejjem jagħti xifem li l-istituzzjoni mhux qegħdin jaħdmu. L-istituzzjoni ġew ippakkjati bil-persons of trust, is-servizz ċivil li suppost jopera independent mill-gvern u kun isu naqra break
Nara xat li jżommu lura gvern xat li jinformax li tieħi l-parir, tiftakru dak il-film Westminster li jkunem li jkunem fuq l-Inglis jispjega sensi li jispjega kif jaħdem ġifil. Dak kellem għajnejh, iċ-ċivil sar rilevanti jew qegħdin hemm biex jagħmlu timbru. U d-decision makers, ir-regolaturi, kollha saru persons of trust. Ovvjament persons of trust jiġi taħt kontroll politiku. U jekk ikollok infiltrazzjoni tas-sistema politika minn 1% ta' nies li huma potenti li għandhom il-flus. Mbagħad għandek istituzzjonijiet li ma jaħdmux. Grazzi ħafna Simon, diversi temi li missejna fil-programm tagħna tal-lum nagħlqu hawnhekk, però nerġgħu nagħmlu appuntamenti ieħor għall-programm Propjeta minn